Mill-Grupp ta' WhatsApp tal-Partit Nazzjonalista Kap Retweeters ġew illikjati aktar messaġġi li jinsabu f'idejn News. Messaġġ minnhom f'dan il-grupp huwa dak ta' bejn il-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius u l-esponent nazzjonalista Portelli. Bil-messaġġ tiegħu Portelli der jattakka lill-esponenti u deputati nazzjonalisti qrib il-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Portelli talab lil David Agius sabiex jaqta qiesu min-nies mill-fazzjoni ta' Busuttil li fl-aħħar 15-il xahar baqgħu ma niżluwiex li Adrian Delia jinsab fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Don't bother contacting people individually, David. They had their fair chance of time. It's been 15 months now, for God's sake. I know you mean well, imma waste of time, kiteb Portelli. David Agius huwa konxju tal-inkwiet u l-qasma li hemm fil-Partit Nazzjonalista, tant li Adrian Delia qiegħed jibżgħ għall-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Fil-fatt, Agius kiteb li qatt ma jaqta' qalbu minn dawn in-nies. I never give up on anyone, kiteb Agius, għalkemm kien skomdu jkompli jwieġeb lil Portelli u dawwar il-konverzazzjoni fuq lan tal-grupp Kap Retweeters, grupp li nħoloq sabiex ixerdu materjal tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia. But the aim of this group is very clear, and those who retweet have their name beneath each Kap's tweets, kompla jikteb David Agius. Messaġġi oħra mill-istess grupp żvelati minn News urew kif Julian Mikallef keċċa lill-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Rosette Take. Hija tkeċċiet mill-grupp wara l-preferenza għal Adrian Delia qalet li kap tajjeb għandu jkun integru u b'awtorità morali. Dak li kitbet Take oġob lid-deputat nazzjonalista Carol Aquilina li għamel like fuq il-post ta' Take. Carol Aquilina huwa wieħed mid-deputati nazzjonalisti li jifforma parti mill-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil u ma jarawx għajn mal-fazzjoni ta' Adrian Delia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.